L-ewwel qed nirringrazzja lil Jean-Pierre Debonno li għamel dan il-pass. Pass ovvjament diffiċli u però huwa importanti għall-Partit Nazzjonalista u kif jiena wieħed qabel din l-elezzjoni każwali ħafna qed insomma l-kelma tiegħi li lejl wara nieħu l-ġurament ta' deputat fil-Parlament u qed nirreżenni biex inkompli insaħħu l-Partit Nazzjonalista biex ovvjament Adrian Dalli jkun jista' jkun il-kap tal-Oppożizzjoni ġdid. And have you been promised any position by the Not at all. Are you expecting something or not? And did you support Dr. Fidia throughout the leadership election? Iva, bla dubju, jiena sapportajt il-kandidati kollha bħala b'mod li kont il-daqsxejn il-vot mill-politika, imma nemmen fit-tmexxija ta' Dr. Adrian li ħajkun kap sod għall-Partit Nazzjonalista u bersaglju tajjeb għall-Partit Laburista wkoll. Blood Manchester dan huwa kapitlu tanta fil-karriera. Mhux dik tas-saċa xi jdi fil-politika dal-aħħar din qed darba li ġejt elett fil-Parlament dejjem elezzjoni każwali u ovvjament huwa xi ħaġa normali li sseħħ fl-elezzjoni ġenerali biex hekk. Bla dubju, u altruistik huwa Jean-Pierre Debonno fl-elezzjoni, ovvjament jiena qiegħed hemmhekk bħalissa għax ċerda siġġi Jean-Pierre Debonno kieku ma ċerdi Jean-Pierre Debonno ma sarix din l-elezzjoni każwali. Però ovvjament jiena ħankompli nsegwi però mill qalbi il-passi li għamel Jean-Pierre Debonno.